l-ikbar żball, l-ikbar misconception illi hawn relatat ma' dil-erja hija Marelli jekk ma tlifx mill-peace. Mela sinjal li ma nqasx, fil-verità nistgħu nġibu eżempji ta' persuni illi għavolja jibqgħu l-istess peace, jew anzi jitilgħu id-dera tagħhom tkun kompletament differenti. Ovvjament hemm il-muscle, ma nifhimx ħafna jiena, ma nimmaġina li ovvjament tibda taħdem tibni muscle. Ekku, fil-fatt kilogram ta' muscle ikkumparat mal-volum ta' xaħam, għavolja tnejjiżnu kilo, il-muscle ikun ħafna iżgħar minn dak l-ammont ta' xaħam, ġifieri biex titla' kilo ta' muscle huwa faċli ħafna. Il-floor manager qed jinteressa ruħu fil-fitness għax qed nisimgħu joqgħod attent ħafna dwar x'aħna ngħidu. Tajjeb. Le, bażikament, ġifieri anke jekk ninkumparaw żewġ persuni differenti jgħidu żewġ nisa illi jiżnu over 65, pereżempju 70 kilograms. U l-ewwel l-impressjoni tkun il-Marelli dik over 65 mela min jaf kif tidher. U ġieli nuri li l-ħbib tiegħi pereżempju ngħidilha mara dini over 65. Jgħidu dik Beyoncé. Jgħidu kif jista' jkun għandek tar minn 65. Iva, għax kif qed nitkellmu. Ix-shape ta' Beyoncé pereżempju huwa shape immuskulat, shape sabiħ. U jista' jkun hemm persuna oħra li qatt ma ċaqalqet illi wkoll tkun tiżen 65. U Beyoncé tkun tidher ovvjament differenti kompletament. Ġifieri il-peace minkejja li tajjeb li nużawh bħala wieħed mill-measurements tagħna biex naraw kemm qed nagħmlu progress, mhuwiex the main measurement. Importanti ħafna huwa l-mod kif nidru, il-mod kif inħossuna u aktar ukoll l-ammont ta' xaħam li kunu qed nitilfu. Marx nidħol ħafna dettalji llum għadna l-ewwel darba, però hemm metodi wkoll biex dak li jkun jiċċekkja l-ammont ta' xaħam illi qed jitlef kemm beda bih ovvjament u gradwalment kemm ikun qiegħed jitlef.